F'temp ta' xahar kemm li kien żvelat l-iskandlu tal-lotti tal-commissions fuq ix-xiri taż-żejt mill-Enemalta, il-kontijiet bankarji Svizzeri issemmew f'minn tal-anqas 3 stadji. L-ewwel darba li semma kont bankarju Svizzeru kien fl-emails żvelati mill-Malta Today. Fl-emails jingħad li Frank Sammut, ex-membru fuq il-Kumitat responsabbli għax-xiri taż-żejt imwaqqaf minn Austin Gatt, allegatament irċieva commissions ta' eluf ta' euro mill-kumpanija Trafigura li tbieħ iż-żejt lill-Enemalta. Il-Malta Today irrapportat li l-flus kienu jiġu ddepożitati f'kont bankarju fl-Iżvizzera f'isem kumpanija reġistrata f'Ġibilta li Frank Sammut kien il-beneficjarju tagħha. 3 ġimgħat u nofs wara jerġa' jsemma kont bankarju Svizzeru ieħor. Il-Ministru Austin Gatt f'konferenza tal-aħbarijiet ammetta l-ewwel darba li għandu kont bankarju fl-Iżvizzera li wara rriżulta li qatt ma kien imniżżel fid-dikjarazzjonijiet parlamentari tal-assi tiegħu. Tgħidilna jekk inti għandek jew tikkontrolla x'kontijiet bankari kemm fl-Iżvizzera jew f'xi pajjiż jew pajjiżi oħra li joffru tax havens kemm f'ismek jew f'isem nominee companies li jirrappreżentaw lilek personalment jew kumpaniji li fihom inti shareholder? Iva. Iva. F'ismi personali. F'ismek personali. Tista' ovvjament biex tgħidilna. Ma naħsibx li huwa affarik biex taraħ. Il-kontijiet bankarji Svizzeri reġgħu issemmew brabta mal-investigazzjoni tal-kumpanija Icon li l-azzjonist tagħha huwa George Farrugia, il-persuna li ngħatat il-proklama b'deċiżjoni tal-Kabinett. The money is being received in the company's bank account in Switzerland, Geneva. George Farrugia huwa il-persuna li Austin Gatt qal li kien jiltaqa' miegħu mad-darba kull 3 xhur, iżda skontu qatt ma ddiskutew ix-xiri taż-żejt. Esperti bankarji jsostnu li r-raġunijiet prinċipali għala persuna tiftaħ kont bankarju fl-Iżvizzera huma s-sigurtà u l-privatezza. Fl-Iżvizzera, is-segretezza tal-bank huwa prinċipju legali li ma jippermettix li l-banek jipprovdu lill-awtoritajiet informazzjoni personali jew tal-kontijiet tal-klijenti jekk mhux f'ċirkostanzi straordinarji bħal investigazzjoni kriminali. Fl-Iżvizzera l-prinċipju tas-segretezza tal-bank huwa protett saħansitra bil-Kostituzzjoni.